Serata tajba u nilqakom għal prime time l-lum l-20 ta' jannar l-lum nal-uxar fl-istaġun ta' xitwa u ġvera. Fil-fatt il-mistidna tiegħi il-lejla tippreferi x-xitwa mill-sajf. Waħda mill-ikbar fans tal-programm prime time u l-lum qed hawnhekk flok qed tarana mid-dar. Nilqa' miegħi lil Kylie Coleiro. Hello Kylie, kif int? Żgur li għaraf tad-diska. Ismani, għax naf li inti fan ta' ċirin. Eċirin toġbok il-mużika tijaw, jow joġbok u? Le, toġobni il-mużika tijaw. Alright, ok, alright, alright. Kajli, għandi bżob t-dettali biex nirreġistrak. Isem? Mela, Kajli Coleiro. Coleiro, data ta' twelit? 16 September 1992. 16 ta' settembru 1992. Fejn inti mwilda, Kajli? Jina mwilda raħal-ġdijt. Raħal-ġdijt. Residenti? Residenti Birkirkara. Birkirkara. Professjoni? Kantanta. Kantanta, ġvera. U fil-fatt inti tiġi oħt il-kantant Klinsman. Eżatt, tajjeb li ngħidu li jiena bdejt qablu. Inti? Bdejt qablu. Bdejt kanta qablu. Iva. Kemm hemm differenzi ma' bejnilkom? Sentejn. Sentejn? Isma, meta kontu tfal minn kienet troublemaker, inti jew hu? U kienet troublemaker. Iva. U dejjem konnu ħelina x'inalizar. Ma tipo li ma trabel kien jikrea, eżempju, xiex? Eżempju, jekk ikun hemm xi punta bib, ikun jaf li huwa maqluh, eżempju, mbagħad jgħid lej jgħin imur iftħu dak il-bib, imur biex niftħu jaqa' f'idejja u l-mami, inti x'għamilt? U teħila inti kon. Mbagħad eżempju, meta kien qed tkun ix-xita kien jgħid lejja nagħmlu camping, ngħidu camping, jgħidli camping fuq il-bejt, naqbdu l-kutri tax-xitwa. Indendluhom, ikunu x-xita, noqgħod nisken taħtom u jilħaq jinżel isfel u jmur jgżan il-mami. Dara x'għamlet. U jwaħħallilek tajjeb kien. Ovvjament, imma llum il-ġurnata l-lejem tal-lentu. Isma' Kajli, Klinsman għamlek tija u x'vera. Eżatt. Il-ġurnata li ġejlek li seħret tsirtija tiftakara? Niftakara, fis-sens imma ma kontx sorpriża għax vera xtaqta l-ħaġa. Jien vera xtaqta. Għalkemm Klinsman kien żgħar u għall-mami kienet vera surprise għax il-mami għalkemm kienet happy ħadita daqsxejn bi kbira għax Klinsman kien għandu żgħar tipo l-karriera tiegħu. Kemm għandu issa t-tifel ta' Klinsman? Għandu 10 years. 10 snin. Eżatt. Jien naqtek li inti tija minn dawk li vera tħobb tfisset u hekk. Imma ma jħobbx jitfisset. Kont se ngħidlek fehm 10 snin wasal iż-żmien li jgħidlek isma'. Manka meta kien iżgħar. Anke meta kien iżgħar. Mhux tifel li jħobb ħafna għall-fsiet. Mhux minn dak it-tip li jħobb. Jien iktar niffitta. Iktar tagħmilu. Isma, tinsemmu l-Klinsman. Tajb li ngħidu li Klinsman tak parir vera mhux tas-soltu meta ġejt biex tagħmel l-eżami tas-sewqan. X'kien qal lek? Għalli, għalli Kylie, għalli issa prova għamel bib miegħu tal-examiner għax kindly note jiena ma għaddejtx mal-ewwel darba għaddejt mat-tieni. U hija Alla jbierek għadda mal-ewwel jiena għalija fissew għan mux tajjeb. Hawk. Eżat, jizrek għal Ma jenna xseb li t-darb inti għaddejt, mux għax zammejt mal-parir tijaw, pero għax rajċis bali għamil tu għam għamil tom, xo. Hawk, fulli ma provajt namel bek mija u vera, ta' kif għalli, għax kif tħalbet nejdlu, nisma għzeminer, hi vera nishtiq naħdi d-darba, xina vera naħdem, mux għala l-xol u istrab tal-linja ma tanġet. Mux għalla. Ma tipo għallin tibqa kalma għallu suq kif suppos għallu taddi u naqra kliminti għawek, bada kalma. Bada kalma, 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 kalma. Eżat, imma nasib għax għamilt nasib komunikazzjoni. Tajba u sprobabli kalma, kobri klimu. Kajli, saqsajna madwarek, madwarek, tipo mal-ħbib tijak, mal-familjak, u għallunna kullħat kajli tippreferi x-xitwa mill-sajf. Eżat. Għalfej. Għal-ħafna raġunijiet sowin. Waħda minnhom hija li s-sajf tħoss ħana kemm tħoss ħana jekk tkun barra eżempju, anke jekk tilbes forsi affarijiet irqaq ukoll tibqa' tħoss is-sħana ma tista' tagħmilha xejn is-sħana ħlief li forsi tistken. Ix-xitwa tista' tilbes il-ħwejjeġ ħafna ħwejjeġ ħafna ħwejjeġ ħafna. U xorta tibqa' tħoss il-bard? Le. Le? Le. Iġveri inti waħda minn dawk li jekk il-weekend ikun mal-temp, toqgħod. Toqgħod il-kutri tara. Eżatt, jew nara lilkom. Toqgħod għall-qalbek, hekk relax. Noqgħod infitta ġotta iva, hekk imħobbi. Kajli, fil-bidu tas-sena li għaddiet kont koraġuża biżejjed li tkellem pubblikament dwar il-kundizzjoni ta' alopecia. Li ngħidilha hepilicia. Għalfejn sejħilha hepilicia? Hepilicia, anka meta tgħidha, meta tgħid alopecia jisa xi ħaġa li mal-ewwel dak li jkun jisu jinħasa tillallu. Meta tgħid hepilicia, bla ma tgħid meta tgħid il-kelma happy, iġiblek smile, it brings positivity. Allura dak li jkun li għadda minna jew qiegħed fiha
ma jħossiex daqshekk li. Inti kif indunajt, Kylie, li għandek il-hepilixja? Jiena saċ ma ndunajt, jiena l-hairdresser indunat, bittejt li Kylie, kont inkwitata f'xi ħaġa, u jiena jidra l-em, għalt li għax għandek peċ f'xarek, għalt li mhix żgħira. Tra, għalt li għalt li għannara naqra ħud li ritratt. U għemme kif għadet li ritratt t-xokjajt ruħi, għax anka t-niftakart, jibba t-xokjajt naqra ruħek li jinti tara peċ. Insomma, mbagħad minn dik il-peċ kibret u mbagħad bdiet tieħod li l-ġemp. Imma hi kundizzjoni ġenetika biex tiġi kkawżata. Hemm min jgħid ħafna affarijiet, hemm min jgħid li hija ġenetika li fil-każ tiegħi mhijiex ġenetika għax m'għandi l-ħadd ibgħat minnha, hemm min jgħidlek kkawżata stress, hemm min jgħidlek hormones, hemm min jgħidlek forsi tajroid. As such ma tantx hemm guidance eżatt tista' tikkawża l-hepilixja. Inti għamlu kuntat miegħek ħafna nies meta tkellimt fuqha. Ħafna and I was surprised about it. Għalfejn taħseb li ħafna nies m'għandhomx kuraġġ li jitkellmu dwar il-kundizzjoni kif tkellimt int? Jiena naħseb għax bħala mara ix-xar huwa importanti it what makes a woman like her. It's something what makes a woman a woman. Allura dak li jkun ikun iktar sensittiv billi joħroġ out there. Ovvjament jiena għalhekk rabbejt il-kuraġġ għax jiena l-ewwel kuraġġ ma qbadtx u għamilta pubblikament il-ħaġa, imma ftaħt qalbi ġo closed group u ġo dan il-closed group ta' Facebook tiskanta kemm kelli nies qed jappoġġjawni fis-sens li tant mela filli kienet sitwazzjoni li qed nibża nitfa' xi post eżempju u filli f'daqqa waħda ġiet isa tant kemm rabbi ġejt strong bin-nies li tant kellmuni tipu l-lall u nbad minn għax ankajnu. Li tant jiena mtlejt tilja kuraġġ qed no, it has to end this li jisa xi ħaġa ta' barra minn hawn. Isa tabu. Isa tabu għax jien kemm il-darba kont imur għandi xi hairdresser u nara minn wara tipo nies iħarsu tipo di x'għandha. Jew kellha jersu tipo jaħsbu għalli tittieħed. It and it really hurts. Allura kemm jista' jkun qed I need to have courage li I go out there and speak more about it għax it seħdu tħossa li xi ħadd jisu jibża minnek li it's something li jisa tittieħed. Flexis Fortify fih doza qawwija ta' kollagen li jistimula r-reġenerazzjoni tal-qarqudċa fil-ġogħi biex inkun nista' niċċaqla aktar faċilment u nkompli bir-rutina tiegħi. Apparti l-Flexis Fortify, anke speżjalisti prodotti oħra Flexis, Flexis Capsules fil-forma ta' pilloli u Flexis Plus għas-saħħa kompluta tal-ġogħi tiegħek. Kylie, il-lejla ma tistax tkun hawnhekk u ma nitkellmux dwar il-best body tiegħek. Xi jisimha fakkar? Xendi. Xendi, ma stajx niftakar għal sekonda. Isma' xendi qabel ma ġiet għandkom għaddit minnaqa trawma u miskina. Iva għax kienet għand persuna u m'għandi xejn kontra l-breeder so jmux jaqbżu fuqi. Imma din il-kelba kienet qed tiġi abused għall-breeding, allura spiċċat li jekk inti il-French Bulldog suppost għandek ikollok babies minn tagħhom eżempju ċertu ammont, din kienet b'mod regolari. Wara li mbagħad tipo kellha problemi, ċempel l-ommi dan il-persuna alla Doreen, alla jekk toħod li din il-kelba, alla tagħmel li pjaċir alla xejn kellha raqada. Oh. Għandlu imma x'għadda. Insomma, ma alla xejn morna u minn waħda naraw tnejn. Klib. Klib. Kienu tnejn French Bulldogs u tnejn. U l-mami tħassritu, ma x'kienu vera f'għadhom biex daqshekk sabiħa. U ġibnihom. Imsomma, da minn dak it-tip li kif tmur taħsel jibżaw jidħlu taħt is-sufan, eżempju, jekk tmur biex tmissom jibżaw hekk. Ovvjament ġibnihom kbar, jiġifieri kellhom naħseb six dak iż-żmien it-tnejn li huma. Jiena qaluli li meta ma tkunx id-dar tant immissijakom li tmur toħdilkom l-affarijiet. Eħe, u anka tqattaħhom u toqgħod ixxomhom u toqgħod tiġri fihom. Jiġifieri eħe. Isma, u saddel tiegħek jekk tiġri warajk kull fejtkun meta tkun id-dar. Eħe, iva, imma meta jkun hemm it-tifel taħija. Nibda ninkazza naqra jien għax titġenna għalli u jien jgħidlok, mux jina sidek. Kajli, miktar kmin semmejna s-sowqan, għandek fobija partikolari li rattata ma s-sowqan li għanti? Iva, u namen naqra drama meta nkun fit-triq. U jkunem xie construction site, u jkunem balja. Kif nara balja u jgħidu li eżempju kienem xi warden jgħid li tista' tgħaddi, ma ngħaddix. Imma l-fejn, minn fejn ġiddi? Għax kien hemm xi ħadd bħala neighbor tagħna u kien miet b'disgrazzja li kien waqt construction site waqatlu balja lura bqajt isni bqajt nibża. Imma tibża meta jkun hemm l-affarijiet trasportati minn fuqek jew tibża f'dik is-sitwazzjoni partikolari għax tlaqgħaha ma jkunx. Nibża f'kull inkwa sitwazzjoni meta nara xi ħaġa li rrid ngħaddi taħta.
Anka fit-toroq meta jkun hemm xi construction site u ma jkunx hemm barja imma ġust eżempju jkun hemm linja biss, ma ngħaddix minn hemm. Kajli, wasal biex jispiċċa l-ewwel xahar tas-sena 2021, diġà. X'qed tistenna mill-dis sena? Hopefully insibu kura u ma nibqgħux nilbsu maskri għax għajjejt nilbes maskri. Jiġi żmien fejn tista' tagħnaqel kulħadd, ċertu mħabba kif saqbad tgħid għax din il-COVID ġejna jisna robots. Ma tista' tkellem il-ħadd close like sometimes you need a hug, you know? Illum il-ġurnata kif imur ħana naqil xi ħadd nieqaf. Tħossok skomdu. Allura dak il-wens, dak il-careness jisun qed intilef. Hopefully nkun qed naħdem iktar fuq il-mużika tiegħi għax bil-COVID kollu ġie postponut. Però żgur li ta' kizmin li taħdem fuq materjal ġdid u materjal kreattiv ġwiera kajli. Iva, u li fl-istess ħin, għax issa peress li issa għandi preparamenti ta' żwieġ u hekk, you know, jiġifieri. Mela żgur. Vera fadal imma believe me, hemm ħafna. Ħadkun sena impenjattiva żgur. Kajli, ir-risq għandi ftit rigalizzara għalik biex nuri apprezzamenti tal-li ġejt tiltaqa' miegħi. Il-lejla fil-fatt grazzi għal Valda Pestels għalik għandna numru ta' prodotti Valda biex kun tista' tużhom fil-ħajja tiegħek ta' kuljum faċla ħafna biex tużhom u żgur li ser issibhom ukli għax tuża ħafna l-fuġi kif ukoll grazzi għal kollox authentic Greek yogurt għalik għandna varjetà differenti b'toma ta' frott differenti żgur li ser issib il-varjant favorit tiegħek kif ukoll grazzi għal Ramona u Roberta Preka għalik It's About Time ktieb li fih għandek issib il-fuq minn 80 riċetta differenti kollha miktubin b'ħafna mħabba u żgur li ħajrna xilek tikreha dawk il-platti perfetti li żgur li ser timpressjona bihom. Grazzi ħafna Kajli u l-kumplament tas-serata tajba. Lilkom il-telespettaturi nħeġġiġkom sabiex teqfu hemmhekk ħammorru għal waqfa żejra ta' riklami kif niġu lura ikompli prime time po' hemmhekk.